L-Oppożizzjoni Nazzjonalista għadha ma tatx raġuni waħda valida dwar dak li kien miktub fir-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar ix-xiri taż-żejt minn Gvern Nazzjonalista. Fil-fema tiegħi hija xi ħaġa li min-naħa tal-Oppożizzjoni għadni skantat kif ħadd għadni ma smajt l-ebda raġuni waħda valida ta' ġustifikazzjoni għal mod amateurish illi bih issa ġie svelat mill-Awditur Ġenerali. Meta ħadd filgħodu għamel intervent telefoniku waqt il-programm tal-analiżi tal-ġurnali fuq One Radio, Joseph Muscat qal illi l-Awditur Ġenerali illi mhuwiex xi parti minn dipartiment tal-Gvern żvela kif min kien irresponsabbli lanqas kienet jara illi l-aktar affarijiet żgħar isiru b'mod sewwa. Huwa ddeskriva l-laqat li saru sabiex jinxtara ż-żejt għal mijiet ta' miljuni ta' euro bħala laqat ta' tħażżis. Tal-minuti li sab. Taħżis bil-bajro, ħadd ma jaf, ftit ismijiet, naqra numri, ħadd ma jaf min kien għal dak għal dawk il-meetings, taħżis ta' pinġijiet li tajthom lil xi tfal li għadu jħassru fuq il-paġna u dawn xtraw mijiet ta' miljuni. Mijiet ta' miljuni. Il-Prim Ministru qal li qabel l-elezzjoni il-poplu kien jiffaċċja żidiet fil-kontijiet tad-dawl u fil-prezz tal-petrol u d-diesel. Biex issa l-Awditur Ġenerali qal li ma kienx hemm trasparenza fix-xiri taż-żejt u min kien responsabbli ma kienx qed isegwi l-affarijiet bażiċi. Min jaf kemm hawn min qiegħed jismani bħalissa u qed jiftakar f'qalbu kif kull darba illi kienet titħabbar xi ħaġa kienet titħabbar li jola l-petrol, li jola d-diesel. Id-dawl il-ħin kollu jola. U kien jgħidulna m'hemmx tagħmel. Issa qegħdin naraw li min kien responsabbli ma kienx qiegħed jsegwi l-affarijiet bażiċi. Joseph Muscat żied jgħid li f'dan ir-rapport sar magħruf li inxtaw prodotti minn min ma tefax l-irħas offerta. Ingħataw tenders, ingħataw xiri, inxtraw prodotti minn min ma tefax l-irħas offerta. U mbagħad hemm biċċa xogħol oħra illi hemm l-istess ismijiet illi rajna fil-każ tal-iskandlu taż-żejt li s'issa kellna informazzjoni dwaru fuq qabel l-2008. Għalhekk l-ewwel pass biex xi ħadd jerfa' r-responsabilità l-Partit Nazzjonalista waqaf il-muta fuq din il-kwistjoni kien illi l-Gvern jitlob lill-Pulizija sabiex tinvestiga. Il-Prim Ministru faħħar id-deċiżjoni tal-Ministru Konrad Mizzi li jinforma lill-Kummissarju sabiex il-Pulizija jkomplu jwessaw l-investigazzjonijiet għaliex xi ħadd irid jerfa' responsabbiltà.